Wara s-silġ li esperjenzajna fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet, il-Gżejjer Maltin qed jibqgħu jintlaqtu minn temp estrem li qed jaffettwa diversi żoni tal-pajjiż, partikolarment lokalitajiet viċin il-kosta. L-Uffiċċju Meteoroloġiku ħareġ twissija fejn spjega li r-riħ mixlokk il-vant żdied tal-qawwa ta' riefnu u kellu jibqa' hekk anke fis-sigħat ta' bil-lejl. Iċ-ċentru ta' koordinazzjoni tas-salvataġġ fih dan l-Armata għafża lil pubbliku sabiex jevita żoni ta' periklu, inkluż żoni kostali u l-baħar minħabba l-kundizzjonijiet tat-temp deskritti bħala perikolużi. Twissija oħra ħarġet mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili li appella l-attenzjoni f'dawn is-sigħat, speċjalment għal ħaddiema li jaħdmu fuq barra, sewwieqa u anke nies li jkunu għaddejjin minn rotot viċin il-baħar. Dan ir-riħ qawwi mistenni li jkompli wkoll matul il-jum ta' tlieta bil-qawwa tar-riħ kapaċi tlaħħaq saħansitra forza 10, bir-riżultati li diversi żoni viċin il-kosta qed jesperjenzaw mewġ għoli. Dan apparti li r-riħ qawwi qed iwassal biex tqaċtu xi siġar filwaqt li anke s-servizz tal-GoZo Channel ġie affettwat. Minħabba r-riħ qawwi u s-saħħa tal-mewġ, il-GoZo Channel qalet illi f'xi ħin is-servizz kellu jiġi sospiż. Għalkemm sa filgħodu il-vapuri kienu għadhom qed joperaw lejn is-South Key fejn kif mistenni kien hemm dewmien fit-traġitti. Il-maltemp ta' 2 u 3 huwa riżultat ta' ċiklun imlaqqam Harry li żviluppa lejn in-naħa t'isfel ta' Sqallija u pajjiżna wkoll qed iħoss l-effetti tiegħu.